Għall-ewwel darba minn mindu bdiet l-imxija tal-coronavirus pajjiżna kellna jumejn fuq xulxin fejn ma kien hemm l-ebda każijiet ġodda ta' persuni li ttestjaw pożittiv. Sa nofsinhar saru ftit anqas minn 1000 swab test. Dan ħareġ mill-aġġornamenti mxandar fuq il-paġna tal-Facebook tal-Ministeru tas-Saħħa fejn qed tingħata ebda informazzjoni dwar kemm fadal persuni fl-isptarijiet li għadhom qed jingħataw il-kura. Skont l-aħħar aġġornament l-ammont ta' każi pożittivi baqa' 665 fil-waqt li dawk li fiequ telgħu għal 618. Fl-aħħar sigħat kien hemm każ wieħed li fieq minn dan il-virus biex issa n-numru ta' każi attivi huwa dak ta' 38. Għalkemm matul l-aħħar jiem kellna biss żewġ każi ġodda, l-appell tal-awtoritajiet tas-saħħa jibqa' dak ta' kawtela għaliex il-virus xorta għadu fostna. Uffiċjalment il-kriżi medika f'pajjiżna tintemm fl-aħħar ta' dan ix-xahar. L-ajruport jiftaħ mill-ġdid fl-ewwel ta' Lulju li ġej.